Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar għajnuna finanzjarja ta' 38 miljun euro mill-Gvern għar-restawr tal-proġett ta' Sawra National Empowerment Hub. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Dar Sawra fir-Rabat, Dr. Abela qal li dan hu pass importanti sabiex dan il-proġett li hu intis li jrawhem il-kreattività ta' bosta tfal u żgħażagħ isir realtà. Il-Prim Ministru Abela qal li dan hu proġett li jiddefinixxi l-valuri sbieħ tal-Maltin u l-Awċin. Spjega li permezz ta' Dar Sawra pajjiżna sa jkollu taħt saqaf wieħed ċentru modern li jista' jilqa' 1000 persuna f'daqqa. Kull min għandu b'diżabilità se jkun jiġi mejjum b'dan il-proġett biex l-abbiltajiet speċjali li għandu nagħtuh l-opportunità sħiħa li jista' jimmassimizzhom jgħix ħajja kemm jista' jkun normali u investiment massiċ mhux qed nitkellmu dwar il-valur tal-proprjetà, qed nitkellmu dwar l-investiment li ser ikun meħtieġ biex nattrezzaw din il-binja għall-iskop li hija meħtieġa għalih. Irrefera għal diversi servizzi u inċentivi soċjali li qed joffri l-Istat fosthom l-għajnuna l-terapiji li jħallsu l-ġenituri biex jaraw lil uliedhom b'diżabilità jagħmlu passi l qudiem. Żied li dan il-ftehim juri li pajjiżna għandu sisien sodi f'ekonomija li kapaċi tiddedika investiment li jidħol għandha għal skopijiet soċjali. Wera l-apprezzament tiegħu lejn l-Arċidjoċesi Maltija li qal kienet strumentali biex dan il-post jgħaddi għand il-Malta Trust Foundation sabiex tkun tista' twettaq dan il-proġett. Iċ-chairperson tal-fondazzjoni, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, qalet li dan il-ftehim mhux biss dwar infrastruttura, iżda wkoll dwar tama, dinjità u ġejjieni aħjar għal mijiet ta' tfal u familji f'pajjiżna. Tidher l-għaqda bl-aktar mod ċar li aħna kapaċi bħala poplu, entitajiet differenti niġu flimkien fuq l-aktar affarijiet li jfissru fil-ħajja. Ġifri tfal u żgħażagħ b'diżabilità fejn aħna nħarsu lejn l-abbiltajiet tagħhom. L-Arċisqof Charles Cicluna qal li dini oażi oħra ta' inklusività u fejqan li qed twieġeb għal bżonnijiet tal-poplu Malti Wawċi b'sinerġija pożittiva bejn il-Knisja, is-soċjetà ċivili u l-Istat. Indirizza lil dawk preżenti anke l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri, irrimarka li meta l-Gvern u s-soċjetà ċivili jaħdmu flimkien joħroġ ħafna ġid. Qal li bħala Ministru responsabbli wkoll miċ-ċittadinanza assigura li l-Gvern issa jara li jassisti lil Malta Trust Foundation tikseb ir-riżorsi meħtieġa biex il-proġett ikun suċċess.